Il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna hija li l-ġid li jinħoloq jitgawda minn kulħadd. Illum mhux qed jiġri hekk. Kuljum qed jiżdiedu n-numru ta' nies fix-xifer tal-faqar. Il-prezzijiet tal-prodotti essenzjali qed jiżdiedu filwaqt li l-pagi jibqgħu baxxi. Il-Partit Nazzjonalista determinat li mill-Gvern ibiddel din is-sitwazzjoni u prova ta' dan huwa l-pre-budget document b'aktar minn 100 proposta l-ħajja aħjar soċjetà aktar ġusta fejn il-ġid li jinħoloq verament jasal għand kulħadd u mhux jitgawda mill-ftit. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq Net FM. Dwar l-edukazzjoni l-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif l-allima f'pajjiżna huma demotivati. Hemm surveys li juru illi nofs l-allima jekk isibu xogħol alternattiv għax m'għandhomx kundizzjoni ta' pagi tajbin, lesti illi jitilqu il-professjoni tagħhom. Wara dan huwa ta' preokkupazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista se jara li l-allima jkunu motivati u li jkollhom l-għodda kollha meħtieġa sabiex jilħqu l-ħtiġijiet tas-soċjetà li qed tevolvi. Adrian Delija irrefera l studju preżentat mill-KPMG u li kien kummissjonat mill-MDA li juri biċ-ċar li l-proprjetà residenzjali qed issir anqas affordabbli. Studju li fih innifsu jikkonferma slowdown li qed jaffaċċja s-settur tal-proprjetà fejn id-domanda l-proprjetà mhux tiżdied anzi mqabbla ma' snin oħra din naqset. Din waħda mill-akbar sfidi li qed iħabbtu wiċċhom magħha speċjalment koppji żgħażagħ li qed ifittxu fejn joqogħdu iżda l-Gvern mhu qed jagħmel xejn sabiex jindirizza din l-isfida. Adrian Delija tkellem ukoll dwar id-dikjarazzjoni ta' Konrad Mizzi li qal li ddispjaċih dwar dak li nqala wara l-inqabad li fetaħ flimkien ma' Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Kembri kumpanija fil-Panama. Naħseb illi fl-aħħar Konrad Mizzi qed ikun onest. Għax qalilna li ddispjaċih l-inqabad. Qalilna Konrad Mizzi. Qalilna in hindsight għax qabduni, jekk tisser in hindsight, għax inqbad, għax inqala dala kollu, ġifri kieku ma nqalax ma tjara xejn ħażin da, ġifri illum dan għadu ma ntebaħx illi għamel xi ħaġa ħażina. Bla ġir tiegħu u l-appoġġ ta' Joseph Muscat li baqa' jirrifjuta li jneħħih, ir-reputazzjoni tajba ta' pajjiżna ngħatat daqqa ta' ħarta. Konrad Mizzi missu ilu li telaq, Joseph Muscat imissu ilu li keċċih. Iżda minkejja dak li qalu esponenti ewlenin tal-Gvern, inkluż Helena Dalli din il-ġimgħa, Joseph Muscat jibqa' jiddefendi lil Konrad Mizzi u lil Keith Kembri. Akkosta kollox, temm jgħid Adrian Delija.